شربانك سيتوصل لكم بالشوقة الطيبة جو ديليكاتا واتلاس انشورنس. Il-futur ma jeżistix. Dan huwa ċentral hall tal-ħafna. Program bħal da qed taraħ mob Malta. Jew inkella qegħdin ningannaw in-nies. Id-dimanda l-imbirek la hemm omosessuali u lanqas hemm eterosessuali. Kont inbiddel minn mara u nerġa' raġel. Huwa insult lejn il-Madonna. Kull ma tellis lebni ma kontx ngħix. Dan huwa l-programm ta' diskussjoni. Kont naf li kien hemm ċans kbir li ħanerba'. Intom ma tistgħux tablu qatt. Ekset ċabru tablu xaħġa ġabluha wara ħaddu ma ntelfux il-fil. Ma nafx innu tajtux iċ-ċabċib illum donnu għanna ċabċib ikbar mis-soltu għaliex illum għanna ħafna nies dilettanti tal-festa u ċabċiba tagħkom kif jgħidu Alla jbierek hu, Mela. Ma għandna lil Don Anton Guder illi se jkun qed iwieġeb u jiddiskuti man-nies kollha li hawnhekk. Imma qoddimu għanna li nilqaw fosna l-Ignatius hawnhekk illi nirringrazzjah li għatmana lil-Joe da ma jkunx irida ta' onorevoli, mhux se ngħidlek onorevoli, Joe De Bonogrek, lil-Marlin Policino, lil-Mario Coleiro u lil-James Catania. Nirringrazzjahom li qegħdin magħna. Jien mhux se nagħmel ħafna mistoqsijiet għax hawn ħafna minn għandkom u ħafna diskussjoni minnkom. Mela ġaqt insaqsik xi ħaġa fadel. Inti tħobbhom il-festi? Jiena nħobb il-festi. U nħobb il-festi ħafna. Jiena għamilt minn kelli 10 snin nitgħallem il-banda, għamilt 8 snin u nofs indoq il-banda, jiġifieri. Anka meta kont assis ġifieri? Meta kont assis le, meta dħalt is-seminarju le, ma mbagħad meta kont assis kont indoq xi biċċa marċ, anke meta kont kappillan raħa ġdid. Fl-aħħar tal-marċ, jekk ikun il-marċ ġabu ruħhom sew jiġifieri hekk. Kien ikollok in-nies jaqbżu hekk jew le? Nies jaqbżu ma jimpurtax, volderi fuq barra, mhux mela le, kont indoq anke biċċa marċ, mhux biċċa meta jidħlu fil-pjazza u hekk. Anke meta kont is-seminarju, qabel kont is-seminarju, ġifieri kont immur ma' sħabi, anke l-Knisja narmaw, nirranġaw, jiġifieri, imbagħad naturalment ikollok xogħol ieħor ma tistax tagħmilha. Jiġifieri jiena inħobb il-festi ta' barra, nħobb il-festi ta' ġewwa, imma ikunu festi. U aħna dan li nixtiequ li l-festi ikunu festi. Ok, dal-aħħar kienet organizzata attività, kien hemm ħafna nies, mijiet ta' nies u għadna din il-klip fejn fiha naraw lil Joe De Bonogrek jitkellem, għax ħaġa interessanti narawha. L-interessar huwa li jkollna proċessjoni serja, li jkollna ġewwa sovratanijiet, ħallu mal-parroċċi kollha. Da mhux aħna minni, tiġi tgħidli fejn waħħal Pirandru, fejn waħħal Anzu, fejn waħħal Mara. Berra mantu dritt jintaħal ħadd. U ħadd se jġi għaddibna jekk il-fara ma ħoġux fuq il-frontier, jekk il-fara indaħlu ġewwa, jekk il-fara ndaħlu dawn huma tal-poplu, mis-serijiet tagħmlu waqt li ġa, l-opri li hemm mis-serijiet tagħmlu waqt. U jiena nemmen tal-ibqgħu mawdin nibqgħu, għamlu kuraġġ, ġlidiet aħna fuq il-gara ħan nibqa' minni wara. Mela, Joe jgħid, ġewwa tagħna, u xek, Joe kif tajda? Ġewwa tagħna u barra tagħna u se ngħid għaliex. Anka ġewwa tagħkom? Qabel kienet ġewwa. Jien kont qed fil-dik. Barra tagħna u ġewwa tagħhom. Tajjeb, għax fil-duħ ġewwa u barra, issa llum ngħidu aħna
biex tifhem kulħadd, għax daw jaħsbu li ġewwa tagħhom u ma jista' jagħmel xejn. Hemm ġewwa għamluh missirijietna. Il-knejjes u li fihom missirijietna għamluhom. Mela ġewwa tal-poplu u barra tal-poplu. Ejja ħana ippermettili ħanibdew mill-ewwel. Sal-1971 biex inti tagħmel xi ħaġa kont tmur għand il-kappellan, aħna konna ngħidu l-propostu. U jiffirmalek. U bat mulla assa tapplika l-affarijiet ma jagħmlu lek. Wara l-71 spiċċaddik. Aħna jiena hawnhekk mhux qiegħed isem l-Partit Laburista waqqaf fil-oppożizzjoni, qiegħed taf isem is-soċjetà Don Filippo Bolġa. Din hija soċjetà li tiġġieled mhux għal privileġġi għad-drittijiet, birkil-kara drittijiet għandha mhux privileġġi. Ok, mela, Mons. Ġewwa, istat jgħid ġewwa tagħhom u barra tagħhom ukoll. Jiġifieri jien mhux ħan nitkellem fuq l-ebda post partikolari, għaliex kull post partikolari jista' jkollu s-sitwazzjoni tiegħu jew l-problemi tiegħu, u wkoll għaliex ma nħossniex li nkun fair li insemmi xi post bid-difetti tiegħu u ma tkunx semmejt postijiet oħra. Però jekk ġewwa tal-poplu u barra tal-poplu, mhux fil-Knisja biss, kull ma hu fil-pajjiż ġewwa u barra huwa tal-poplu. Però imbagħad ikun hemm min huwa imqabbad b'responsabbiltà biex jieħu ħsiebu. U bir-responsabbiltà ta' min jieħu ħsieb jagħmel il-liġijiet mhux il-Knisja biss imma l-Knisja wkoll biex ikun amministrat tajjeb u ma jkunx hemm abbużi għaliex aħna qegħdin nippruvaw norganizzaw festa li trid toħloq bilanċ bejn min huwa dilettant ta' diversi aspetti u min huwa wkoll iħobb il-festa imma ma jkunx irid ibati ċertu ammont gravi. U hemm ukoll nies oħrajn. Ġifieri il-bilanċ trid toħolqu l-awtorità li tkun imqabbda u tkun responsabbli biex tieħu ssiebha. Jiena ngħid tal-poplu kemm trid, imma għall-poplu. Jiġifieri għas-servizz tal-poplu, mhux biex xi ħud ftit jew ħafna jagħmlu li jridu u xi ħud ftit jew ħafna jbatu. Ok, Ignatius Teċa. Żommu fil-qosor kemm tista' ħafna. Ħalli fidi Pep, lil-Monsignor Guder qabel għamel dan il-dokument nirrestawraw il-festi flimkien, nasab jiena Monsignor aħjar irrestawrajt il-kappellani u l-arċipreti. Qabel għamil tal-komitat. Jien nitkellem, permettili. Fuq iż-żurriq biex wasalna, sa fejn wasalna, it-batija, ibban ben bisja biex wasalna sa fejn wasalna. Aħna z-żurriq kien hemm minn fil-festa tal-Madonna tal-Karmlu mill-assessin u l-arċipreti li kellna, isifer. Isifru. Għadhom isifru? Naseb jek tfittex daqxej inti. Għadhom isifru? Naseb jek tfittex daqxej inti. Hemm arċipreti u kappellani li ma jservux fil-parċi ta' żurriq li fil-festa tal-Madonna tal-Karmlu laqas biss jidru b'nemes, iċċekkja. Ok, qed jgħidlek Marti x'kumment. Titgħidha malaj. Jiena li nixtieq ngħid huwa li dan id-dokument ismu miegħu nirrestawraw il-festi flimkien. Tirrestawra mhux taqta u tneħħi, tirrestawra issib dak li jużejjed u tneħħih. L-oriġinali irid jieqpemmek. Jiġifieri f'da sfortunatament hemm ħafna affarijiet li huma tradizzjonijiet oriġinali li sfortunatament qed jidhru redikoli bħal milħuġ minn Niċċa pereżempju li f'daqqa waħda qed naraw lil vari u nsejħulhom ukoll totem li għalija pastażata kbira li nsejjaħ il-vari totem għax fil-passat min jaf kemm kien hemm nies li nħarqu għax il-vari tal-Knisja għalulhom totem u għalulhom Alla-tfolot. U llum il-ġurnata aħna nippubblikawha fid-dokument tal-Knisja. Jiena ma nara xejn. Hawnhekk fejn għandek l-istatwa aktar issir tixbaħ is-sens ta' totem tal-pagani milli għal-qima. Jiena ma nistax nifhem hawnhekk għandek ħruġ tal-istatwa minn Niċċa, point 4.4. Mela, importanti naqra ftit qablek, it-tifsira tal-istatwa fil-qima tagħna l-insara hija li tfakkarna fil-persuna qaddisa li hija tirrappreżenta. Mela mhux qed ngħidu li totem biss, qed ngħidu bħala nsara x'suppost nifhmu. Biex nitħajru infasslu ħajjitna fuq tagħha. Sal-mistoqsija hija l-affarijiet li jsiru jgħinuk tfassal ħajtek fuq il-persuna li tirrappreżenta l-istatwa. Ma inti qed tgħid l-affarijiet li jsiru. It-tridijiet mhux tattendi għat-transazzjoni, tattendi għal-paniġiet, paga minn għandu l-kwinċina minn għand kulħadd